expected Jesus born to set thy people free. From our fears and sins release us, let us find our rest in thee. Nilqawkom fostna propju għal dan iż-żmien qaddis. Kull sena l-Knisja permezz tal-liturġija tatina itinerarju. Propju tatina mixja. Biex aħna ta' kull sena nkunu nistgħu nerġgħu nibdew mill-ġdid. Il-kelma hija dejjem dik li ddawwa lill-mixja tagħna, issa u żmien it-tajjeb, issa u jum is-salvazzjoni. Għal din is-sena il-Knisja terġa' tdaħħalna f'sena liturġika ġdida li tibda dejjem bajta. Anzi, tibda bistedina ejja mulej Ġesu Maranatha. L-Iskrittura kollha tagħlaq propju b'din il-kelma profonda fl-Apokalissi. Li ssir għan-nisrani il-kelma prinċipali li għandha ssir it-talba li ddawwa lil ħajja tiegħu. Maranatha, ejja mulej Ġesu. Hija stedina biex il-ħajja tagħna l-ispazju ta' żmien ta' ħajjitna jiġi okkupat bi preżenza. Propju jiġi okkupat b'imħabba ġdida. U kull darba l-Knisja tistedinna biex nerġgħu nidħlu fil-misteru. Hemm misteru wieħed li jiġbor il-ħajja nisranija kollha, li huwa l-misteru tal-ħajja ta' Ġesu. U f'din is-sena b'mod partikulari il-Knisja ma' żmien liturġiku ħattina wkoll ġublew li qed issemmih il-ġublew tat-tama. Ħattina żmien mhux biss ta' qdusija, mhux biss ta' stedina, imma ta' intensità. Fin-nofs tal-Vatikan, tal-pjazza prinċipali tal-Vatikan, hemm obelisk. Hemm obelisk famuż huwa obelisk Eġizzjan li jiddomina l-pjazza kollha. Miegħu hemm marbuta storja. Dak l-obelisk ma kienx qiegħed hemm, dak l-obelisk kien ftit metri il-bogħod minn dak il-post. U kien il-Papa Sistu V li ddeċida li jmexxih wara li jagħmel il-pjazza u jpoġġih propju fin-nofs ta' din il-pjazza. Kienet operazzjoni kbira li għamilha Domenico Fontana. Imma huma jtellgħu l-obelisk, il-belt ta' Ruma nġabret kollha kien wieħed mill-iktar avvenimenti importanti. U tant kien hemm nies u żwiemel u persuni u vvintaw magna apposta tal-injam biex dan l-obelisk jitqiegħed f'postu għax kien hemm biża' kbir li jinqasam fil-proċess. Li l-Papa iddeċida li taħt pina ta' mewt ħadd ma seta' jitkellem waqt din l-operazzjoni. U tila l-obelisk bil-mod il-mod bdew jisħnu il-ħbula li bih kien marbut. U kien hemm baħri minn Ġenova li meta ra li l-ħbula qegħdin jisħnu b'tali mod li kienu ħajinqataw u din l-operazzjoni kienet ħatfalli. Minkejja li kien hemm is-sentenza tal-Papa u l-kundanna tal-mewt għal min jitkellem, dan il-baħri beda jgħajjat, ilma itfaw l-ilma fuq il-ħbula. U dak il-ħin Domenico Fontana, il-perit prinċipali li qed imexxi l-operazzjoni, induna li l-ħbula kienu qed jisħnu u induna li dak il-baħri kien jaf is-sigriet. U din mument li l-ħbula qed jisħnu, is-soluzzjoni kellha tkun l-ilma. U ġabu l-ilma, xarbu l-ilma u propju dak l-obelisk li hemm fin-nofs salva mimħabba l-kelma ta' dan il-baħri li baqa' jgħajjat itfaw l-ilma. Kisel l-ordni tal-Papa, ma l-Papa mhux tal-li ma qatlux, tal-li premjah, lilu l-familja tiegħu sal-ġurnata tal-lum. L-avvent huwa għajta. Attenti, iftħu għajnejkom, tkunux riqdin, issru. Fil-fatt iż-żmien tal-avvent huwa iddominat minn figura partikolari. Huwa iż-żmien forsi l-iktar li lilna idejjaqna huwa l-żmien tal-istennija.
Isu mara pregnant li qed tistenna għal 9 xhur il-ħajja il-ġdida tissawwar ġo fiha. Bħal farfet li ġol fosqa qed jistenna metamorfosi, bidla. Il-ħajja nisranija tibda minn sejħa li ġib fina bidla. Issa u żmien. Umu minn raqda u tifqux. Is-saltna Talla mhix fil-bot, mhix fil-qrib, is-saltna Talla ġa hawn. U l-immaġni prinċipali ta' żmien tal-Avvent issir il-Verġni Mbierka Marija. Ili tilqa, li tisma, li tħalli li ħajjita il-ġuf tagħha isir spazju fejn il-kelma issir laħam. Il-ħajja nisranija id-dur kollha ma din ixbija ta' knisja ta' komunità li temmen li tilqa il-kelma u tħalli l-kelma tikber fiha sakemm issir laħam. Inkarnazzjoni sakemm aħna insiru umani. Alla tagħna sar bniedem biex il-bniedem fl-umanità tiegħu ikun jista' jesperjenza verament lil Alla. Dan huwa iż-żmien li aħna mitlubin nidħlu fih illum. Wasalna fej wasalna, San Pawl jgħid ħanamlu pass ieħor. Dan isir għalina ġuf, spazju, permezz tat-talb, permezz tas-sara, permezz tal-liturġija, permezz tan-novena tal-miliet li niċċelebraw u permezz taż-żmien li l-Knisja b'mod intelligenti ħafna ittijunna bħala żmien qasir. 4 ġimgħat. Nibdewh, naslu f'nofsu u nispiċċawh. Huwa differenti mir-Randan. Il-fokus ta' dan iż-żmien bħal ħajtek huwa li hu qasir. U iktar ma' realtà qasira inqas għandek ħin x'titlef. Bħala personaġġi prinċipali mal-Verġni Mbierka, il-Knisja tatina 2 oħra. Tatina lil Ġwanni l-Battista, żewġ tieħdut minn 4 fir-Randan huma dedikati lil profeta l-kbir, il-Ġwanni l-Battista, u tina wkoll kważi kuljum il-profeta Iżajija. Il-profeta Iżajija li l-leħen tiegħu jgħajjat jipprepara u juri li d-deżert tal-umanità jista' jinbidel. Alla ħajħejji għalih amara fid-deżert, xmajjar fejn m'hemmx ilma, siġar fejn m'hemmx ħajja. Alla dejjem jiġi bħala sorpriża. U l-Avvent huwa l-mument li aħna niftħu għajnejna, widnejna u qalbna biex nirċievu s-sorpriżi tiegħu. Biex din il-Maranatà ma tibqax biss il-għajta tal-Knisja imma ssir ukoll il-għajta tiegħek. Meta San Bażilju l-Kbir jiġi biex jiddeskrivi x'għandha tkun il-karatteristika tan-Nisrani jgħidlek. What is the mark of a true Christian? To watch every single day and to stand prepared knowing that the Lord will come in an hour which is always unannounced. L-Avvent ipoġġi qudiemna din l-istedina. U jien nixtieq nistiednek li anka int tħalli din il-kelma profonda tidħol fil-qalb tiegħek. Li int ukoll tbiddel il-mod li bih qed tgħix. Li żmien ma jibqax ħarba. Li żmien ma jibqax biss illużjoni, li żmien ma jibqax biss ġirja jew aljenazzjoni, imma iż-żmien li l-Knisja qed tagħtina li Alla qed jagħtik fil-ħajja tiegħek isir stedina, isir laqa li jitlob minna bħal Verġni Mbierka moħħ li jirrifletti, widnejn li jisimgħu u qalb li tirċievi. Alla jiġi jżurna bħax-xemx tila. U jekk trid li fil-ħajja tiegħek ix-xemx tal-ġustizzja l-Mulej Ġesu jitla u jħalli d-dawl, iftaħ qalbek u għamel din il-mixja. Sib komunità, sib spazju
U għejġ din l-liturġija mhux bħala ħarba, jew biss bħala preparazzjoni għal-miliet. Ħafna nsara jgħixu dan iż-żmien jistennew il-bambin ġej. U l-bambin mhu ġej, ġaġi. Fil-ħajja nisranija ma jistax ikun hemm rigressjoni, la psikoloġika u laqqas sentimentali. Aħna qegħdin nerġgħu nistennewh ġej fil-glorja. Aħna qegħdin nistennewh ġej fil-ħajja tagħna. Aħna nħarsu lejn kif twieled biex bekk inkunu nistgħu inkunu nafu kif nirċevuh. From our fears and sins release us, let us find